Il-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat flimkien mal-Aġenzija Sapport u l-Kunsill Malti għas-Settur tal-Volontarjat organizza festa inklużjoni, attività divertenti u edukattiva għall-familja kollha, favur iżjed għarfien u rikonoxximent għad-diversità fis-soċjetà. Waqt din l-attività fiċ-ċentru tal-volontarjat Jake Vella f'Raħal Ġdid, il-familji setgħu jieħdu semhom f'logħob għat-tfal, wheelchair, basketball u frame football, flimkien ma' face painting u sezzjonijiet ta' ġardinaġġ. Saru wkoll attivitajiet sensorjali immexxija minn occupational therapists. Permezz ta' diversi stands, organizzazzjonijiet volontarji taw dettalji tal-ħidma tagħhom, waqt illi saru wkoll demostrazzjonijiet. Il-Ministru Giulia Farrugia li enfasizzat l-importanza li nħolu aktar għarfien dwar soċjetà aċċessibbli u parteċipattiva, ħabbret investiment ta' 15,000 euro biex jinħoloq spazju ġdid fih dan l-istess ħabb f'Raħal Ġdid, minn fejn se tibda topera l-Fondazzjoni Service Dogs Malta favur servizzi relatati ma' għajxien indipendenti u taħriġ ta' klib gwida aktar b'saħħithom.